Id-deputat Franco De Bono minkejja diġà ddikjara li se jkun qed jivvota favur il-Gvern fuq l-implementazzjoni tal-budget f'intervent fil-Parlament kritika bl-aħrax il-mod kif ġiet preżentata l-liġi. Ħadtu break mill-voti ta' 3 xhur. F'daqqa waħda ġejtu maġlin biex tieħdu vot. Ħadtu holidays tal-Easter ta' 4 ġimgħat. Tajjeb bir-rispett kollu. Qed tibnu Parlament. Ma jidhirlix li dal-kummenti huwa parti mill-klawsola li għandna quddiem Onorevoli De Bono. Sur Chairman, l-argument huwa jien qed nistaqsi jekk hux normali li f'Parlament normali nippreżentaw abbozz ta' liġi tajjeb li fih ma nafx kemm faċċati, imma mbagħad niġu lejliet li se niddiskutu l-kumitat u neħdu l-vot. Iktar mid-doppju jew triplu jew 4 darbiet iktar emendi. Franco De Bono sostna li hu kien diġà qal li l-vot kellu jittieħed qabel fil-Parlament. Akkuża lill Prim Ministru Lorenz Gonzi li ma ressaqx il-vot qabel biex jevita l-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern. Jiena diġà dal-voti kellhom jieħdu ħafna qabel, imma kien hemm il-mozzjoni ta' Karm u l-Prim Ministru li titawwala kemm jista'. Mela ħanajda, għalhekk ma ħadnihomx qabel, għax il-mozzjoni ta' Karm f'Sudbonniċ il-Prim Ministru. F'aktar minn okkażjoni waħda Franco De Bono li kien ripetutament interrott mid-Deputat Speaker tal-Kamra staqsa fejn kien il-Prim Ministru biex iwieġeb. Da mhux mod kif isiru l-affarijiet fejn ippreżentaw abbozz fejn il-Prim Ministru. Fejnu, jiena għadtu ħan niddiskuti miegħu, fejnu laqqasaw. Pretendent li hawn naraħ jien. Il-Prim Ministru fejnu. Iwieġeb fuq l-internet. Iwieġeb fuq l-internet fejnu il-Prim Ministru. Fejnu. Franco De Bono staqsa wkoll fejn kienu l-membri parlamentari l-oħra fuq in-naħa tal-Gvern. Tajjeb ikunu jafu n-nies min qed jisegwita. Ma ħadd hawn mill-Gvern. Ma ħadd il-Ministru bissaw. Preferenza diretta Richard Kakea Caruana, De Bono qal li l-pajjiż spiċċet mexxa minn persuna waħda. Naf li sviluppat sistema paralleli ta' self-appointed teknokrataw li jmexxu kollox hu. Nafa di, kulħadd jafa f'Malta self-appointed teknokrat li jmexxi kollox hu.